l-istess. Nista' naqrah malaj. Mela, Naming streets or gardens in honor of the Maltese honeybee. Nsejt. Jiena biss weġib. Laqqas inti ma weġib. Kiena ta' seduta nsejnin. Un paspeċina e proponejt li triq minn Prenjoli għad-Dog Park. U inti għara, inti replajol ġittamet. Sej. Replajol. Le, ma l-oriġinali l-kulħadd batitu. Imma intom suppost rajtu li għatina ma rajtu. Ja kent ma battix. U jżid poġġieli. Jżid poġġieli biex taxxa. Ma fil-verità vera. Xini għajdi. Jina għed li triq minn Prenjol għad-Dog Park. Biex temma għal-Honeybee. Imma ħanibbiħa semmiti ħanibbiħ. Naming streets or gardens in honor of the Maltese honeybee. Naħla Maltija. Naħla Maltija. Jow nkella eħe. Naħla Maltija x'isima Naħla Maltija biss? Kemmi? Naħla Maltija. Fejn? Fejn Dog Park, it-triq ta' Dog Park edha blanse. Bisa kikujn kont replajol. Lejtek idea tajba, protet li Dog Park. Insejni għalli. 13 Rajta. Naħla Maltija. Kolla qbiltu. Għakin kalla eħe, għal-interpretalu. Għaxjow, dik jom kalla l-instet nazjonali, ma izbaħ sabiħa. Ma li ħanabbatil Tajju, għalin qasma ta' jkun ħaxix tal-vaċ, najdu għax dik Naħla Maltija. Mela, venda, l-istess, il-venda, kjoġbuk, dajna